Dak x'kien? Fejn edin? Suppost int kellek tibqa' mqajjem waqt li ħadd nasa? Wej, Allegra. Ħallina naħaf t-tiħor. Issa tajart in-nas. Dan x'vettillu l-espert għajdinna daqsek tard billej. U jien naf, mela dak qatt toħodlu kaptu, issa minn hemm għax tal-waqt tibda l-missjoni. Trid mur inti u mbagħad tgħidli x'kienet. Minn hemm! Okej. M'għandekx għalfejn tarraxni. Hello, jiena Allegra. U jiena Strauss. U aħna l-Investigaturi tal-Mużika. F'kull missjoni tagħna, il-boss dak li nsejħulu l-espert. Dak jaf kollox dwar il-mużika. Itina missjoni ta' riċerka dwar xi ħadd jew xi ħadd marbut mal-mużika. U aħna nużaw l-kapaċitajiet investigativi tagħna biex niskopru dak kollu li nistgħu. Biex imbagħad nasmu l-informazzjoni magħkom. Tlaqna! Strauss, l-investigaturi tal-mużika. Allegra, Strauss, l-investigaturi tal-mużika. Biex ġejt. Inkella ma niġix ftijaj minn għal-kafe. U int minn tix tħoss Bart. Għawres ħammux tas-soltu l-lum. L-istorja tal-mużika. Tgħidlix li l-espert ġab naf nofs tal-lejl fil-Bart biex jgħidilna storja hux. Dak x'ħossu? Ma nafx. Mhux aħjar imorru naraw? X'nagħmel? Ħallinix waħdi Allegra. Inti raj dak li rajt jien. Iva ta' Naħseb hawnhekk sejfe din. Ommi kienet tgħid li mkien fid-dinja huwa sikur. Għal xejn dak il-bib jagħmel li ngħidlu jiena. U fuq kollox dan il-paniku kollu. Ma nifhimx jiena meta nara nies jeħlu l-enerġija tagħhom hekk fil-vojt. Int fatat. Ħares, spettru, sejħuli li tridu. Ma nafx kemm il-verżjoni differenti smajt fil-mijiet ta' snin li ili hawn. Ma nidirhom ġux. Kroċefissa de Santis. Il-fatat residenti tal-librerija tal-espert. Lill-espert niftakru isu nitfa żgħira iżgħar minnkom u ħafna oħra qablu. Pero ġili jitlobni pjaċir biex nikkonsultalu fuq xi missjoni. Inti ġejt tal-missjoni tagħna tal-lum. Li ma miġnun se jqum mis-sodda f'lejla kisħa bħal din biex joqgħod idur fil-vojt f'librerija. X'kull waħda. Mhux ovvja. U jekk jista' jkun ħaffu għax tfajt hot water bottle fis-sodda u ma nixtieqx immur lura u nsiba kisħa. Ċob. Fejn se toħodna? Inqas mistoqsijiet u iktar attenzjoni, signorino. Imxu. Dan il-perjodu jissejjaħ il-barokk, perjodu mużikali fl-Ewropa li beda mill-1600 sal
l-1750. Mela tiftakru sew. Żewġ kompożituri popolarissimi durante dan il-perjodu kienu Vivaldi u Bach. Il-harpsichord u l-organi kienu żewġ strumenti li kienu popolari ħafna wkoll waqt dan iż-żmien u kienu joħolqu ħsejjes li kienu jikkontrastaw lil xulxin. Tina bela terjew. Għatu xossu bajja għaset niflaħom bil-part. U wasal il-ħin li mmorru perjodu ieħor. Naddu issa għal perjodu li jmiss dak klassiku bejn l-1750 u l-1800. Nimmaġina li l-dak ġili rajtu x'imkien jew smajtu l-mużika tiegħu le? Iva, dak kontrajtu fuq kaxxa ta' ċokolatini li kienet ġabet in-nanna mill-Awstrija. Imnalla mela, tara. Dak jismu Wolfgang Amadeus Mozart. Huwa kien ġenju mużikali illi għex durante dan il-perjodu eċċellenti tal-mużika. Ħafna mill-mużika li nkitbet dak iż-żmien kienet intenzjonata għal pjanu l-antik. Kien pjanu iżgħar, più piccolo mill-pjanu li nafu llum. Il-forte pjano għax kien kapaċi doq forte. Oli kif ukoll baxx pjano. Isimha xi ġmiel. Mhux ta' tagħtina ċokolatina bħalma ġabet in-nanna ġifieri. U issa wasalna għal perjodu favorit tiegħi, dak romantiku bejn l-1800 u l-1900. Oh, kemm il-imħabba kelli. Kemm il-namrat kitib li jitri taqsim il-qalb għax ma setax jgħix mingħajri. Naħseb kellhom bżonn innutjali mena. U x'jaqnu daqshekk importanti dan iż-żmien fil-mużika? F'dan il-perjodu ġew żviluppati ħafna mill-istrumenti moderni li nafu llum. Anki l-orkestra bdiet tikber fid-daqs, ġieli kien hemm sa mitruħ. ċerti strumenti pat-trumbun, it-tuba u l-piccolo saru iktar popolari u bdew jintużaw iktar fl-orkestri ta' dawk iż-żmien. Oh, Giacomino tiegħi kemm ġara warajja. Issa ġejna fis-seklu 20 li ġab bidla kbira miegħu mhux biss fil-mużika imma f'kollox. Gwerer, teknoloġija, storbju, kaos. Il-mużika jinbidlet tant il ġieli anke lill-udjenzi xokjat bl-esperimentazzjoni tagħha. Il-perkussjoni komplet tiżviluppa u spiċċajna li oġġetti li qatt qabel ma ntużaw bħala strumenti bdew jintużaw biex jagħmlu l-ħsejjes. Imma mhix xi ħaġa tajba li d-dinja nbidlet tant. Jista' jkun karissima Allegra, pero forsi jiena llum xjaħt wisq u sirt nippreferi l-kwietu u la paċe minflok l-istorbju. Pero issa, ejjew miegħi ħalli noħodkom fl-aħħar post li nixtieq nurikom. Aw fejn ġibna kroċi fissa. Issa qegħdin fil-perjodu kontemporanju, jiġifieri iż-żmien li qegħdin tgħixu intom fih bħalissa. Huwa l-okkażjoni ħsib li tkun idea tajba jekk tiltaqgħu ma' xi ħadd li għandu sem fil-mużika li qiegħda tiġi maħluqa llum. Min? Iltaqgħu ma' Jukar Gravina. Huwa kompożitur Malti illi huwa bażat ukoll f'Londra. Mitrovu persważa illi għandu ħafna xejdilkom u intom għandkom ħafna x'tistaqsuh. Hello Allegra, hello Strauss. Int kompożitur. Ekku, U xi ġifieri tkun kompożitur illum il-ġurnata? Kif tqattaw il-ħin tiegħek? mhux dejjem l-istess. Ikun hemm ġranet fejn inqatta' ħafna ħin nikteb il-mużika. U jkun hemm ġranet oħra fejn inkun qed nagħmel xogħlijiet oħra.
Per eżempju, inkun qed nagħlem, jew inkun qed nagħmel riċerka, jew inkun qed nisma', jew inkella naħdem fuq proġetti oħra artistiċi ġewwa Londra. Illum il-ġurnata l-kompożituri jaqtaw il-ġranet tagħhom jagħmlu xogħlijiet differenti. U biex issir kompożitur, xi trid tagħmel? Fil-fema tiegħi m'hemmx triq waħda biex issir kompożitur. Fil-każ tiegħi, l-ewwel bdejt nistudja l-pjanu, imbagħad kont indoq l-organi u ġieli kont nikteb xi biċċa mużika żgħira li nkun nista' ndoqqa jiena stess. Imbagħad mort l-università nistudja l-mużika u wara mort f'konservatorju li hija skola speċjalizzata fejn wieħed jistudja l-mużika. Fil-fema tiegħi imma l-iktar pass importanti biex wieħed isir kompożitur u li dejjem iżżomm widnejk miftuħin għal kull tip ta' mużika, dejjem tfittex xi ħaġa ġdida x'tisma'. U x'taħseb dwar it-tip ta' mużika li qed tiġi komponuta llum il-ġurnata? Illum il-ġurnata tista' tikteb mużika f'diversi ġeneri differenti. Hemm min jikteb xogħlijiet tal-orkestra, hemm min jikteb xogħlijiet tal-solisti, għal-kor. U wkoll kompożituri jaħdmu fuq proġetti differenti, hemm min jaħdem għal rasu, hemm min jaħdem ma' artisti oħrajn, hemm min jaħdem ma' artisti li mhumiex mużiċisti ngħidu aħna żeffina, jew inkella nies li jaħdmu fid-dinja diġitali. Hemm ukoll kompożituri li jaħdmu għal ħaddieħor, ngħidu aħna fid-dinja tal-films, dinja komuni ħafna. Fil-verità, m'hemmx xogħol wieħed speċifiku jew mod wieħed biss ta' kif wieħed jista' jikteb il-mużika. Tista' semmalna xi ħaġa li komponejt inti? Mela le, għax ma nisimgħux After Mahler. Mela din hija silta vera qasira li ktibt is-sena l-oħra fi żmien il-lockdown fil-bidu tal-2020 u hija silta li miktuba għall-orkestra. Imsemmija After Mahler għaliex hi tiġbor l-ispirazzjoni minn xogħol ħafna kbir orkestrali tal-kompożitur Awstrijak Gustav Mahler. Tix nisimgħuha flimkien. Nitħajjar nistudja biex insir kompożitur ta'. F'dak il-każ binti jara li tikkomponi xogħol romantiko, ġentili, delikato, sonata forsi u semmija per croce fissa. Kemm sar ħin? Mhux tab xejn mhux qed jirnexxiel inħalli għajnejha miftuħin. Ara nispera li l-espert mhux se jaqbad vizzju li jagħtina l-missjonijiet f'nofs tal-lejl ta'. Fil-każ ngħidu l-kroċifissa tgħaddilna xi kelma. Xi tgħid kro? Ara din kif tagħmel? Tgħid hawn iktar ħirisa f'dan il-post Strauss. Jien nispera li le għax kieku neħki lin-nas kollu u ma nkunx nista' norqod bil-lejl. Allegra! Ara din kif tagħmel? Ta' mhux ċajta. Issa nitla u nħallik waħdek ta'. Narawkom għal-missjoni li jmiss. Bye! Allegra, Strauss, L-Investigaturi.